Id-diżinjatriċi Maltija Olivian Kalleja rebħet wieħed mill-aktar rikonoxximenti prestiġjużi fid-dinja fl-interior design, il-German Design Awards 2026, fil-kategorija għall-arkitettura eċċellenti għal proġett li wettqet f'residenza privata f'pajjiżna stess. Il-German Design Awards, organizzati mill-German Design Council, jirrikonoxxu proġetti li jippromovu l-innovazzjoni, li juru sens qawwi ta' responsabilità u jħolqu perspettivi ġodda permezz tad-disin. Kummenti lil One News, id-diżinjatriċi Maltija qalet li dan is-suċċess mhux biss isaħħaħ il-profil professjonali tagħha, iżda jpoġġi lil Malta fuq pjattaforma internazzjonali ta' livell għoli u jenfasizza l-potenzjal kreattiv u l-eċċellenza li jistgħu jitnislu minn Malta. Huwa onur għaliex hija xi ħaġa li tirrifletti x-xogħol illi nagħmlu ta' kuljum, ix-xogħol b'ħafna dedikazzjoni u b'ħafna mħabba lejn ix-xogħol illi nagħtu lill-klijenti tagħna. Sabiħ illi fiha illi mindu bdiet beda l-proċess sal-aħħar ħadmu biss Maltini, ġifieri artiġjanar Malti, setup Maltin, electricians, inġiniera, ħadem kulħadd Malti u kienet xi ħaġa wkoll illi għennitna bħala plus illi dan kien prodott kollu Malti illi x'kapaċi aħna nistgħu nofru. Il-proġett Malti għadda minn proċess twil u kompetittiv ta' għażla internazzjonali. War li ġie verifikat li jissodisfa l-kriterji għal premju, id-diżinjatriċi ġiet mistiedna tieħu sehem fit-tieni fażi tal-evalwazzjoni, fejn ġiet sottomessa dokumentazzjoni estensiva li kopriet il-vjaġġ kollu tal-proġett. Id-dokumentazzjoni inkludiet kunċetti arkitettoniċi u interni, strateġiji tad-dawl, pjanti, tpinġijiet tekniċi, dokumenti uffiċjali, materjal viżiv kif ukoll preżentazzjoni bil-video imħejjija minn Kalleja.